Tewmin, tifla u tifel li għadhom kemm twildu f'San Diego fl-Istati Uniti bil-fors iridu jiċċelebraw eluq sninhom fi ġranet differenti. Dan għaliex waħda mit-Tewmin twildet fl-aħħar minuta tal-ħamis lejlet l-ewwel tas-sena, waqt li huwa twilet fl-ewwel minuti tas-sena l-ġdida. Skont il-membri tal-istaff fl-isptar ta' San Diego fejn twildu t-Tewmin, il-mument ta' twelid għaċkejkna Jalen Valencia kien f'nofs il-lejl neqsin minuta tal-31 ta' Deċembru, waqt li Louis Jr. huwa kellu jitwilet f'nofs il-lejl u 2 minuti tal-ewwel ta' Jannar. Il-ġenituri tat-Tewmin jisimhom Maribel u Louis u huma residenti f'San Diego. Il-ħinijiet ta' twelid ifisser li għalkemm it-Tewmin iridu jaqsmu ħafna mill-affarijiet tul ħajjithom ma jistgħux jgħidu li għeluq sninhom jaqa' fl-istess ġurnata. U fatt li Jalen kienet l-aħħar tarbija li twildet f'San Diego County fl-2015, waqt li Louis possibilment u l-ewwel tarbija li twildet fl-istess żona mill-bidu tas-sena l-hawn fl-Istati Uniti. Mill-aħħar rapporti mill-isptar ta' San Diego jgħidu li ċkejknin u ommhom jinsabu tajbin u f'saħħithom.